Sibt minni nemmen li ħanfiq. Fil-ġimgħa l-kbira. Għaliex jien. Għatta kemm il-darba. Niltaqgħu ma' Puttinu. X'ħin ħadna r-riżultat dejt ngħid issa x'se nagħmel. Niltaqgħu mal-ġenituri. Kienet ibsa li ħanara t-tifel jgħidlu li hu marit daqshekk serju. Niltaqgħu magħkom biex tgħinuhom. Qatt ma ktejt. Issa importanti l-bniedem jiktub. Il-maġġoranza kbira ta' dawn it-tfal ifiequ. Taqqasem klim li tiddeskrivi dak li tkun qed tħoss. Bis-saħħa tal-kura u bis-saħħa tiegħek. Id-dinja waqfet u kull ma kellna Elizabeth li rridu għatejx. Dak biss kien jimporta, ma kien jimporta xejn iktar.